Il-Partit Laburista qal li fil-5 snin li ġejjin irid ikompli jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema permezz ta' aktar taħriġ, arranġamenti aktar flessibbli u inċentivi ġodda. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul qal li l-ħadma full-time, part-time u self-employed bidħul ekwivalenti tal-paga minima se jibbenefikaw minn bonus annwali ta' 1,000 euro mhux taxxabbli. Żied li ħadma part-time bidħul taħt 12,000 euro se jieħdu bonus prorata ta' mhux inqas minn 500 euro. Ellul qal ukoll li żgħażagħ li jitlu fid-dinja tax-xogħol jew jiftu l-ewwel startup tagħhom se jkunu eżentati milli jħallsu taxxa fuq l-ewwel 30,000 euro għal 3 snin. Qal il-manifest elettorali jinkludi wkoll li dħul minn xogħol part-time intaxxat b'10% se jiżdied għal 15,000 euro, waqt li self-employed part-time jitla' għal 20,000 euro. U referaw wkoll l-inċentivi ġodda favur remote working u arranġamenti aktar flessibbli fuq il-post tax-xogħol. Għalli negozji żgħar li joffru remote working jistgħu jingħataw sa 1,000 euro għal kull ħaddiem. Il-kandidat Josef Buġeja spjega li d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjegi għandu jinbidel f'awtorità ġdida b'aktar riżorsi u setat biex tagħti rimedju lil ħaddiema aktar malajr u semma wkoll inizjattivi ġodda favur taħriġ, study leave imħallas u benefiċċju addizzjonali ta' 500 euro fis-sena għal ħaddiema li jibqgħu jaħdmu wara l-età ta' 61 sena. Buġija qal ukoll li qed jiġi propost li l-Gvern jikkontribwixxi 500 euro fis-sena għal 10 snin għal kull tifel u tifla permezz tal-Individual Learning Accounts biex dawn il-fondi jintużaw għal taħriġ u upskilling. Żied li ħadma full-time fil-privat se jkunu eliġibbli għal study leave imħallas li jista' jitla sa 10 ijiem skont il-livell ta' studju. Il-kandidata Liza Kassarxo qalet li l-ħolqien ta' strateġija nazzjonali ġdida dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol għandha ssaħħaħ il-protezzjoni kemm fiżika kif ukoll mentali tal-ħaddiema. Hija semmit ukoll miżuri ġodda biex jiġu indirizzati riski psikosoċjali, stress fuq il-post tax-xogħol u aktar protezzjoni għal ħaddiema li jużaw remote working u arranġamenti moderni oħrajn.